nersqu quddiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Għax Alla kbir u il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidej huma l-qijan tal-art, tiegħu huma l-qċaċet tal-għoljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Ejjew inqimuh u nixteħtu quddiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Mux li kontu il-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dak il-nar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ittentawni mis-sirrijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Mux li kontu illum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jenet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux, għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Mux li kontu l-lum tisimgħu leħnu la twebsux qalbkom. Xemx divina tal-ġustizzja, int witrot jum ġdejt fuq artna, keċċi swiet u d-dlam ta' moħħna, reġġa d-dawl għal ħidma xierqa. Bħalma tajtna żmien it-tajjeb, imla wkoll bl-indiema l-qalbna biex tjubitek lejk id-dawwar lil-ħatjin li ħnientek tader. Minnek nistennew il-grazzja biex b'takkis mill-qoħ minn rajna ninfdu id-dejn li bieħ tabbejna bil-waqat u l-ħażen tagħna. Għaliex riesa il-jum tiegħek li fiħint seġġeddet kollox u nixtiequ nħejju ruħna għal ferħ kbira tas-saltna tiegħek. Lilek Trinità ħanina f'wiċċna fl-art il-koll inqimu, ġeddet fina l-qalbna niedma biex nannulek għanja ġdida. Amen. Noqogħdu bil-qiegħda. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbira bħal Alla tagħna. Bleħen qawwi lill-Alla insejjaħ l-Alla biex jismani. Fit-tieqa tiegħi lil Sidi jinfittex, ma ngħejjex bil-lejl nerfa' idi u nitlob ma tridx taf faraġ qalbi. Niftakar f'Alla u nitniet jiena u naħseb tinfena qalbi. Inżomm miftuħa xfar għajnejja, jiena mħawwad u ma nistax nitkellem. Naħseb fi żmien tal-imoddi, niftakar fi snin ta' qabel. Bil-lejl nitħadded f'qalbi, naħseb u nixtar ġewwa fija. Tgħid għal dejjem se jwarrabna siedna, mhux se jibqa' jurina imħabtu. Waqfet għal dejjem it-tieba tiegħu, mhux se jibqa' jżomm kelmtu minn nisel għal ieħor. Nesa Alla juri ħniena magħna, jew ħeba ħnientu fil-għadab tiegħu. Ikolli ngħid dan hu l-għali tiegħi li Alla l-għoli biddel emille mintu. Imbagħad niftakar f'emilek mulej, naħseb fl-ġubijiet li għamilt fl-imoddi. Naħseb f'kull ma int għamilt, nixtar l-emija l-kbar tiegħek. Qaddisa triqtek u Alla li ma Alla u kbir bħal Alla tagħna. Int Alla li tagħmel ħwejjeġ tal-għaġeb li turi qawwietek fost il-poplu. Bidrijek fdejt lill-poplu tiegħek u liet ta' Ġakob u ta' Giuseppi. Rawk l-mijiet u Alla, rawk l-mijiet u twerwru u saqieħ il-baħar tried. Misħab niżlet ix-xita u smewiet tredu leħ ma' kullimkien il-beraq tiegħek. Il-ħsejjes tar-rad tiegħek waħda f'waħda, il-beraq idawwal id-dinja, tredet u teżżet l-art. Triqtek fuq il-baħar, fuq l-ibħra il-kbar il-mixi tiegħek u ħadd ma jsibhom il-passi tiegħek. Mexxejt bħal merħna il-poplu tiegħek
bid Mose u Aaron. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Flimkien, qaddisa triqtek u Alla li ma' Alla u kbir bħal Alla tagħna. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll ijolli. Qalbi tifraħ fil-mulej bis-saħħa tiegħu jintrefa' ġieħi. Jien niddieħak bl-edewwa tiegħi u nifraħ bis-salvazzjoni tiegħek. Ħadd muqaddis bħal mulej ma hemm ħadd ieħor ħliefek, ma hemmx blata bħal Alla tagħna. Toqgħodux titkabbru iżejjed bi kliemkom, kliem gburi ma joħroġx iżjed minn fomkom. Għaliex il-mulej u Alla li kollox jaraf u jqis l-emejjel tal-bniedem. Il-qaws tal-qawwijin tkisser u tħażmu bil-ħila id-dajfejn. Min kellu bix-xaba mar jaħdem għal ħobżu, imma l-imġewwaħ ma baqax jitħabad. Il-mara bla tfal wildet seba' u l-om ta' bosta awliet tilfet saħħitha. Il-mulej jibgħat il-mewt u jagħti l-ħajja, inizzel fart l-imwiet u jtella minna. Il-mulej ifaqqar u janni, ibaxxi u jolli ukoll. Iqajjem mit-trapp lill-imsejken u jerfa' mill-fqir lill-miżbla. Biex mal-gbarati qiegħdhom u jagħtihom post ta' ġieħ. Għax tal-mulej huma il-kolonni tal-art fuqhom u qiegħed id-dinja. Huwa jħares il-mixi ta' ħbiebu imma l-ħżiena fid-dlam jinqerdu. Għax mhux bħiltu li l-bniedem jitqawwa. Il-mulej iwerbru lil min joħda miegħu u fuqu mis-sema' irjed. Il-mulej jagħmel ħaq mill-art kollha, jagħti s-seta lis-sultan tiegħu, jolli u jqawwi lill-midluk tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien. Qalbi tifraħ fil-mulej li jbaxxi kif ukoll jolli. Tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Ħataqbes l-art bil-ferħ u jifirħu il-ħafna gżejjer. Sħab u dlam hemm madwaru, is-sewwa u l-ħaq is-sisjen ta' tron tiegħu. In-nar jimxi qudiemu u jaqret madwaru l-dewwa tiegħu. Il-beraq tiegħu idawwa lid-dinja, tara dan l-art u titriet. Ħaxxa ma jdubu l-muntanji quddiem il-mulej, quddiem is-sid tal-art kollha. Ixandru is-smewwiet il-ġustizzja tiegħu, jaraw il-popli kollha is-sebħ tiegħu. Jinfixlu dawk kollha li jqimu l-idoli li jiftaħru bix-bijat firħa tagħhom u quddiemu jinxteħtu l-allat kollha. Tisma' dan u tifraħ Sion, jaqbżu bil-ferħ li bliet ta' Ġuda minħabba il-ġustizzja tiegħek. Għax Inti l-għoli. int il-fuq mill-art kollha, ogħla ħafna mill-allat. Iħobb il-mulej lil min jobot il-ħażen, iħares il-ħajja ta' ħbiebu, jeħlishom min idejn il-ħżiena. Ifeċċ id-dawl fuq il-ġust u lena għal-qalb in-nies sewwa. Ifirħu ġusti fil-mulej u faħru l-isem għad-dejs tiegħu. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien tifraħ l-art quddiem il-mulej is-sultan. Min fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. Għax ħabkom u għaxriet iżomm il-ħalfa li ħalef lil missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-jasar min id il-farawn, is-sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla il-fidil li jżomm għal 1000 nisel il-patt u t-tieba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk li jħarsu il-kmandamenti tiegħu.
هم بالوفقة. الله يهلسني من الشبكة النصاب، الله يهلسني من الشبكة النصاب، ابيت مني كل ارق. من الشبكة النصاب. جلوريا للمسير ولللبن وللسبيرتو سانتو. الله يهلسني من الشبكة النصاب. بن البنيدم ما جيش باش يكون مقضي، اما باش يقضي وباش يعطي حياته بفدوان على الكترة. امبيرك المولي الله تا إسرائيل għaliex jiżur u jifdi il-poplu tiegħu. ووقف علينا قوة سالفاتسيوني في دار دافيد قدي تيو. Bħalma kien wieħed fil-moddi fom il-profeti qaddisin tiegħu. بيش يسالفانا من لدوتانا ومن الدين دا كلها ليبودونا. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. في الحلفة لحلف للأبرام مسيرنا لياتينا. Li meħlusin minn idejn l-dewwa tagħna naqduh bla biża'. طول حياتنا كلها بالجستيزيا والقدسية قدامه. Winti tfajjel tissejjaħ profeta tal-oli għax mur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. بيش تعرف للبوبلو تيو بالسالفاتسيوني بالمغفرة ta' dnubiethom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatilna mill-oli żjara tax-xemx tiena. ħajdawwal lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tasliem. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Flimkien bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. Alla il-Missier sawwa bl-Ispirtu s-Santu fi qlubna biex bil-ħidma tiegħu isaffina u jwettaqna fl-imħabba. Niżżu ħajr u fiċ-ċokon tagħna nitolbuh. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Għamel li kull ġid li jiġina inkunu nafuh lilek bratta ħajr u li nilqgħu wkoll is-slaleb tagħna bis-sabar. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Għallimna nagħtu xhieda ta' imħabba mhux fil-ħwejjeġ kbar biss, imma wisq iżjed ukoll fiċ-ċirkustanzi ordinarji ta' kuljum. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Enna niċċaħdu minn kull mawwa żejjed għalina biex aħna ngħinu lil ħutna fil-bżonn. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Int bil-mamudija tajtna il-ħajja fil-ġisem ta' ibnek. Iqaf magħna ħanġorru il-mewt tiegħu f'ġisimna. Atina mulej l-Ispirtu qaddis tiegħek. Niġbru dawn it-talbiet bit-talba tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi salvnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fija it-tagħlim li hija tikseb l-emejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirku lil-mulej, nroddu ħajr lill-Alla. Kemm jinħaj jieti l-mulej il-mew tal-midnet jinħamarniġ jizda joġobni li ħerġaluna li triq ħażina u jibda Atuni widen u hersu leha isi
ħabti sħotti l-wedit. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Indin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għal-Roħ Margherita, Giuseppe u Joseph Camilleri. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din l-ikla li l-mulej ħejja għalina biex ikun tassew il-manteniment tagħna f'din il-ħajja. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil. ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lill-familja tiegħek u żomm sħiħ fija t-tagħlim li hija tikseb bl-għemejjel tajba tagħha. Ibqa' farraġa bil-għajnuna tiegħek sa ma twassala fil-għena tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. L-edewwa tal-profeta qalu, ejjew nonsbu nasba lil Ġeremija għax il-liġi ma tonqos lill-qassis, lanqas lill-laqal lill-għaref jew il-kelma lill-profeta. Ejjew noqtluh bil-sinna u ma nagħtux aktar każ ta' kliemu. Għatini widem mulej, isma' kliem dawk li huma kontrija. Jaqgħu il-ġid jitħallas bid-deni, għax huma ħafru ħofra għal ħajti. Ftakar kif jien waqaft quddiemek biex nitkellem għal ġid tagħhom, biex twarrab il-kollha tiegħek minn fuqhom. Il-kelma tal-mulej. Mulej, fit-tieba tiegħek eħlisni. Oħroġni mix-xikba li ħbew għalija għax inti l-qawwa tiegħi. Fidejk jien nerħi ruħi, inti eħlisni mulej Alla tas-sewwa. Mulej, fit-tieba tiegħek. Asmajt l-għajdut tal-kotra fuqi, biża minn kull imkien madwari, jiftehmu bejnietom kontrija, jonżbuni biex joħduli ħajti. Imma jien fik nittama mulej, jien ngħidlek Alla tiegħi int, fidejk hi xortija, eħlisni minn it l-edewwa, minn it dawk li jaħduha kontrija. Nitlobkom tqumu bil-wifqa. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għotiela lejn Ġerusalemm, fit-triq Ġesu sejjaħ l-12 weħidhom madwaru u qalilhom: Araw, issa aħna telejn Ġerusalemm u bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-qassisin il-kbar u l-kittieba. Dawn jaqtawilu għal-mewt, jirħuh f'idejn il-pagani biex jiddieħku bih u jagħtuh is-swat u jsalbuh u fit-tielet jum iqum. Imbagħad resqet lejh omm u lied Żebedew flimkien ma' wlieda u nxtaħtet qudiemu titolbu xi ħaġa. Xi trid staqsija? U hi qaltlu ordna li dawn iż-żewġ uliedi
joqodu wieħed fuq il-lemin tiegħek u l-ieħor fuq ix-xelluk fis-saltna tiegħek. U Ġesu jiġeb: ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbuh il-kalċi li se jkolli nixrob jien? Qalulu: għandna. Qalilhom: il-kalċi tiegħi tixorbuh iva, imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew ix-xelluk tiegħi din mhijiex ħaġa li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom hija mħejjija minn missieri. Il-10 l-oħra meta semgħu dan inkorlaw għaż-żewġ taħwa, imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom fost il-pagani il-kapijiet qegħdin biex jikkmandawhom u l-kbarat biex jaħdmu fuqhom is-seta. Fostkom m'għandux ikun hekk, imma min irid ikun il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, u min irid ikun l-ewwel fostkom għandu jkun l-irsier tagħkom. Hekk ukoll bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu b'fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Dolodu eżies, ir-risposta tagħna għal qari għal kelma tal-mulej kienet: mulej, fit-tiba tiegħek eħlisni. U issa l-mista jirrakkonta lil mulej minn kemm huwa stess huwa imħabbat u jgħidlu ċarru tont għax smajt il-għajdut tal-kotra fuqi, biża minn kullimkien madwari, ftehmu bejnietom kontrija, jonżbuni biex jeħduli ħajti. Dan kollu iseħħ eżies fi Kristu innifsu, kif rajna fil-bidu tal-Vanġelu. Jirrakkonta diġà minn qabel il-mulej Ġesu li d-dixxiepli tiegħu sejjer jiġri minnu. Imma dan jagħmlu mhux biex jurihom kemm jaf, imma biex jurina li huwa li mgħallem il-kbir huwa il-qaddej tiegħi u tiegħek. Infatti il-Vanġelu jispiċċa: min irid ikun il-kbir fostkom? Għandu jkun il-qaddej. Il-kobor tal-bniedem eżies jitkejjel fl-għajnejn ta' Ġesu mhux minn kemm għandu affarijiet, mhux kemm għandu poter f'idejh, imma minn kemm jaqdi, minn kemm iservi. Wieħed kittieb għaref kiteb hekk: il-bniedem dak kollu li jgeddes u li jiġbed lejh ma jieħdux miegħu, jieħu miegħu biss dak li huwa jagħti. Ejjew nitolbu l-mulej jagħtina hekk dan l-ispirtu ta' servizz, ta' qadi b'imħabba vera. Lill-Alla il-Missier li joffra lill-Ibnu għalina biex jagħtina l-ħelsien minn kull tiġrib, ejjew inresqulu it-talbiet tagħna. Ngħidu flimkien: fit-tieba tiegħek mulej eħlisna, fit-tieba tiegħek mulej eħlisna. Nitolbuk mulej biex teħles il-Knisja minn kull att ta' supervja, ma għamel li tkun tassew tixbħek il-qaddejja li twassal il-kelma tiegħek. Nitolbuk mulej
għal-gvernaturi, għal dawk kollha li għandhom xi poter biex jifmu li dan qiegħed hemm mhux biex jaħkmu fuq il-popli, iżda biex jaqdu lill-popli ħalli jgħixu fis-sliem u l-paċi tiegħek. Nitolbu fit-tieba tiegħek mulej eħlisna għalina il-koll biex ma nitkabbrux bina nfusna, imma narfu nsiru nixbħu lilek għaddejja ta' xulxin. Nitolbu. Nitolbuk mulej minn dan is-santwarju. Kompli birek il-familji tagħna bl-interċessjoni tal-qaddejja tiegħek il-Verġni jimbirka. Għamel li f'kull familja tikber fil-fedeltà fl-imħabba. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Il-qamulej dawn it-talbiet tagħna, int li jint Alla tagħna u li fidejk inqedu il-futur u xortina, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Henna lina mulej, henna lina, henna lina mulej, henna lina. Lek mulej nollu lubna ismana, għalix fiki tamajna finike. Henna lina mulej, henna lina. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Fil-ħniena tiegħek mulej ħares lejn il-vittma li sejrin nofrulek u għal-qima li qegħdin natuk u rina t-tieba tiegħek u ħolna mill-erbejt ta' dnubietna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Int ridna nroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna l-midinbejn inrażnu fina id-drawwiet ħżiena u narfu ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja kollha tal-anġli aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddejs. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi jireġa radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni imqazza Alla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek għala missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu riben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salt natek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi la tħares lejn nubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħelna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li neħju d-nubijiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
هديك كيلو الغفرة ذنوبي تيهك جيسو طيب غفر وهن جيسو تيهك جسمك مقدس من بلهينا خارسين كينو الغفرة ذنوبي تيهك جيسو طيب غفر وهن جيسو تيهك ما ربي لك صليب هرش فوق صبالك كينو الغفرة ذنوبي تيهك جيسو طيب غفر وهن جيسو تيهك ايديك مني فات بدوك المسيمر تالهديك كينو الغفرة ذنوبي تيهك جيسو طيب غفر وهن nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti tajtna dan is-sagrament imqaddes bħala ran tal-ħajja ta' dejjem. Għamel li ju ikun għalina ta' għajnuna għas-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Fakkarkom li issa dritt wara l-Quddisa ikollna il-meditazzjoni tal-erbat tar-Randan. L-lum ikollna it-tieni meditazzjoni. Għalhekk inħeġġiġkom biex tibqgħu f'postkom u nagħtu ftit widen għall-kelma ta' Alla, inħallu lil Alla imexxina. Għalhekk ngħidilkom minn issa stess, tidħlux fil-kappella ħdejn il-Madonna bħalissa. Omna Marija trid li aħna nisimgħu il-kelma ta' bina. Dak hu dejjem li għalmitna u qaltilna. Imbagħad invistaw il-kappella meta tispiċċa il-pretka. Għal dawk li qegħdin iseguna mid-dar infakrukom li dawn il-meditazzjonijiet qegħdin ikunu imxandra kull nhar terba' fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju ta' Pino. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Madonna ta' Pinu vomitana l-Maltin għafdarek ġenana għaxin til-qana. Madonna ta' Pinu u d-dimek herqana ġenana
jitolbu biex tfittex tismana, biex tfittex tismana. Fl-isem tal-Missieħ u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Għaw xaħt jiftakar fuq